Lejl tal-biża, qas niflaħ nitkellem, ġejtaw u sibt kollox vampanar. Ekstqar xmuna zoppardi ta' 77 sena, sit ta' razzett tal-baqar fir-Rabat wara li r-razzett li minnu flimkien ma' ibnu jaqla l-ħobża ta' kuljum matul il-lejl illi għadda ħannar. Dan b'konsegwenza li nqerdu b'40,000 euro f'Balal tat-Tiben. Mawan News irrakkonta kif matul il-lejl ta' bejn it-3 u l-4 għal-ħabta tal-11 nofs ta' bil-lejl kien fuq is-sodda meta b'telefonata surġent tal-pulizija taħ l-aħbar li r-razzett kien qed jieħu n-nar. Għalli f'kemm trott salib niżel ir-razzett li jinsab fit-triq li tagħti għal ħaddingli u sab qatt ta' pulizija flimkien ma' żewġ vetturi tat-tifi tan-nar diġà fil-proprjetà tiegħu jissiltu man-nirien. Spjega kif dawn laħqu kisru l-katnazz tal-grada biex jilħqu n-nirien kmieni kemm jista' jkun. Għalinna kif il-qata li ħamet ara l-mallef jaqbad kienet waħda kbira għax din hija t-tieni darba fi ftit snin li sab ir-razzett f'ħuġġieġa waħda. Dakinhar huwa kien allega li r-razzett tqabbad apposta b'vendikazzjoni. In-nirien li ħakmu r-razzett il-lejl illi għadda erdu 1000 balla tat-Tiben li jiswaw 40 euro l-waħda. Xmu għalinna li dawn kellhom iservuh biex jalef il-baqar għal sena sieħa. Fil-proċess inħarqu wkoll żewġ vetturi kienu fl-għaqla qrib il-Balal tat-Tiben, vettur li kienu ilhom skrappjati għal xi żmien fir-razzett stess. Dwar il-każ infettet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Donatella Frendo Demek waqt il-Pulizija qadet tinvestiga biex tistabilixxi x'wassal biex tkebsu dawn in-nirien li sakemm konna għadna fuq il-post stajna nnutaw it-tħaħen ħirġin mill-Balal tat-Tiben li laħqu saru irmiet.